Il-ħadd, il-Partit Laburista jiċċelebra jum il-ħaddiem bil-qofol ta' ċelebrazzjonijiet jintlaħqu b'mass meeting fi Pjazza Kastilja wara nofsinhar. One News żar Pjazza Kastilja fejn kienu għaddejjin il-preparamenti biex il-ħadd eluf ta' nies ikunu jistgħu jattendu għal dan l-ewwel mass meeting wara l-pandemija. Il-Perit William Lewis, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista, spjegalna x'se jkun qed jistenna l-pubbliku minn din l-attività. Pjazza Kastilja li għadha tkun qed tilqa' eluf ta' persuni li ħajkunu qed jingħaqdu magħna għall-ewwel mass meeting minn wara li faqqat il-pandemija. L-ewwel mass meeting li ħajkun qed jiġi ċelebrat f'jum il-ħaddiem. Jum il-ħaddiem li huwa għall-Partit Laburista sinonimu kemm dejjem qabeż għad-drittijiet tal-ħaddiema anke matul il-pandemija u għaldaqstant għada għandna niċċelebrawh bil-kbir ġo Pjazza Kastilja li ħatkun qed tingħalaq bid-diskors importanti tal-Prim Ministru Robert Abela. L-attivitajiet fil-Belt Valletta imtella mill-Partit Laburista se jibdew minn kmieni wara nofsinhar bil-qofol jintlaħaq fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Għada ħajkonna lura il-banda tal-partit li ħatkun qed tallegra l-toroq tal-Belt, ħatkun qed iddur ma' toroq tal-Belt qabel imbagħad għall-ħabta ta' tlieta tasal fi Pjazza Kastilja. Kif minn imbagħad hawnhekk ħajkonna żewġ bands li ħajkunu qed jallegraw il dawk kollha li ħajkunu qed jattendu għal din l-attività biex imbagħad il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru. Ġifieri ħatkun attività għall-familja kollha u għaldaqstant inħeġġeġ il-familji kollha biex jingħaqdu magħna fi Pjazza Kastilja għada l-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddiem. Dwar il-festa tal-ewwel ta' Mejju tkellimna mal-President ta' Veterani Laburisti Anthony De Giovanni li spjega s-sinifikat wara din il-festa. Huwa l-festa li simbolizza jagħti sintesi jgħid fil-qosor dak kollu li għalih kien jeżisti u għadu jeżisti u se jibqa' jeżisti l-Partit Laburista. Hemm ħafna entitajiet li jiċċelebraw l-ewwel ta' Mejju għal skopijiet differenti. Hemm min jiċċelebrah minħabba l-frott tax-xogħol, il-vendemmja ġifieri min jiċċelebrah bħala d-dinjità tax-xogħol u l-qdusija tax-xogħol, però l-Partit Laburista sa minn dejjem kif kien fl-oriġini wkoll meta ġie istitwit da 100 sena eżattament wara r-Rivoluzzjoni Franċiża, l-ewwel ta' Mejju kien u għadu jissimbolizza id-drittijiet tal-ħaddiem u tal-familja tiegħu.